għanna laħjar mistoqsijiet u għanibdew minn Manni Lija. Tġobni għafta jendi. Jiena li għankajna tġobni. Manni Lija jissaqsi inti xtaze li jien l-iPhone, il-One Plus, jew il-Samsung. Emmek semmejt li tlet ditti ħanajdu għek l-iktar favoriti. Issa jiena ovvjament ħatkellem jiena personali. L-Apple madni xnuża Apple devices għax qed narhom wis expensive. Nirrifjuta non fuq iktar minn 1000 euro fuq smartphone. X'fi għalija b'Apple ħarġu mill-klassifika tiegħi. Mhux għall-computers, computers Apple. Imma xorta huma. Le, tajbi, imma li jiena personali nirrifjuta non fuq iktar minn 1000 euro. Il-budget tiegħek bħalissa. Jekk imbagħad immur għal Samsung jew OnePlus, it-tnejn li huma joġbuni ħafna. Joġobni Samsung għal-fatt li hija kumpanija internazzjonali hemm rappreżentanti madwar id-dinja kollha ġifieri għandek xi problema ta' fejn ħadd mur. Imma personalment jiena l-favorit tiegħi bħalissa huwa OnePlus bħala kumpanija. OnePlus għalija għandhom viżjoni tajba li jżommu l-prezz baxx mingħajr ma jneħħu mit-teknoloġija. Jnaqsu biss mill-advertising u minn daw l-affarijiet li ovvjament itella' l-prezz tal-prodott. U jiena hekk toġobni dik l-idea. Ara jiena OnePlus nieħob. Tajjeb, jekk jinteressah, Manni Lija saqsi l-Martina, jiena nażel l-Apple, l-iPhone. Jiena I'm quite an iPhone fan, imma nasibet qed mura l-Android. Aha, qed ngħid forsi nipprova l-Android. Ħafna u nixtri Samsung, jien nixtieq li l-mobile jimes ikun il-Samsung Samsung smartphone. Roberta għandha mistoqsija għal jien u tgħidlek jien għandi bżonn inkun naf kif ħanwaqaf ċertu videos ta' YouTube milli jikomplu jitilaw. Għandi tifel filli jkun qed jara Spider-Man u filli jkun jara nies libsin tal-karattri jiġġieldu bejnietom. Tal-aħħar dawn il-videos anke qed nara li hemm tfal kontra l-ommijiet li qed għandha mittes raġun u kombinazzjoni minn lux. Għandha kulħadd għandi didattika ta' Italija tifel ukoll u ngħid li x'għamel tajmin. Hemm ħafna nies m'għeluux saqsoni u kont hemm soluzzjoni u mhux daqshekk diffiċli. Ma nibdew pass pass. L-ewwel ħaġa trid tagħmel huwa tikkrea account mal-YouTube. Issa jekk inti diġà għandek Gmail account, Gmail address, diġà għandek account tista' tuża lilha biex tilloggja ġol YouTube tagħmel sign in. Darba inti loggjata, tidħol fis-settings tiegħek billi tafas fuq ir-ritratt tiegħek li hija top right hand corner. Meta tidħol fis-settings hemmhekk trid tagħżel l-option restricted mode. Hekk inti ħatalaq kollox li mhuwiex tajjeb għat-tfal u jżomm moħħok mistriħ li meta l-persuna t-tifel jew tifla tiegħek qed jara l-YouTube ħajjara kontenut li huwa tajjeb għalihom biss. Tinsema, I mean hemm ħafna steps imma mhijiex daqshekk diffiċli guys taqtawx qalbkom hija faċli ħafna u naħseb issa bħalissa fuq Facebook ħanagħmlu video biex tistgħu taraw kif tistgħu tagħmlu għadil biċċa xogħol. Namlu step by step. Eżatt. Morru fuq Facebook gadgets Malta biex tarawha. Tistgħu tmorru, tistgħu saqsu li jien li tridu morru tara stampa ta' jien naħseb għandek telefon kbir f'idejk f'dak ir-ritratt, telefon kbir f'idejk. Guys, morru hemmhekk u saqsu li tridu. Aħna issa ħammorru.